Ok, ħanaqraw il-pass li jmiss fil-Vanġelu ta' Mattew. Imma l-Farizej kif semaw li sikket lis-Sadduċej inġabru flimkien u wieħed minnhom avukat staqsih mistoqsija biex jittestjah. Għallim, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? U Ġesu qallu, ħobb l-sita Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Fuq dawn iż-żewġ kmandamenti tiddependi l-liġi kollha u l-profeti. Amen. Dan huwa t-tielet assalt fuq Ġesu biex jippruvaw ixebilkuh. Issa wara mbagħad Ġesu issaqsihom mistoqsija u jbellaħhom u jsikkithom darba l dejjem. Imma din hija dan huwa l-konflitt li hemm għaddej bejn id-dlam u d-dawl. Nirringrazzjaw Alla li ħansabu fuq naħa tad-dawl. Alla li jidda fuqna vera fuqna żerna id-dawl. Nafu il-preġju u l-eċċellenza ta' Sidna Ġesu, qalbna hija marbuta miegħu u hawnhekk anke mill-edewa tiegħu saqsewh mistoqsija illi llum ngħidu wow, tajba il-mistoqsija, u ma saqsew ilu b'motiv ulterjuri biex jittestjawh. U ħafna nies hekk jagħmlu anke magħna biex jippruvaw waqqawna. Ġesu xorta waħda wieġeb u għen lil dawn l-edewa tiegħu. Mistoqsija importanti rigward mill-mixxela mit-taħlita kollha ta' kmandamenti li Alla ta' permezz ta' Mosè. Liema wieħed huwa l-ikbar, liema wieħed huwa l-iktar importanti. U tajjeb għaliex meta jkollna sens ta' priorità, liema wieħed ħajdu hekk idawwal u jillumina l-bqija, nkunu nafu f'liema direzzjoni għandna niġbdu u mhux nitlu f'xi sqaqien. Il-Fariżej hekk ġralhom kienu jitlu f'ħafna dettall ta' li jagħtu lexu fuq il-kemmun u l-kibx u l-ħabaq. Imma mbagħad insew l-affarijiet l-aktar importanti tal-liġi. Il-fedeltà, il-manswetudni, il-ħniena, ma rridux nagħmlu hekk. Liema hu il-kmandament il-kbir fil-liġi. Intom tafu li Mosè ta' taħlita ta' kmandamenti. Illum meta nanalizzaw dal-kmandamenti ngħidu hemm kmandamenti ċivili biex il-Lut bħala nazzjon kienu jkunu jafu kif għandhom jagħmlu bil-kriminali tagħhom, kif għandu jitmexxa pajjiż. Dawk il-kmandamenti huma tajbin huma kmandamenti retti u l-gvernijiet tal-lum jagħmlu sewwa jekk jagħtu każhom għaliex jaraw kif gvern għandu jitmexxa. Imbagħad hemm ukoll il-kmandamenti ċeremonjali. Kmandamenti bħal mujjat ċirkonċiżjoni jew x'sakrifiċċji joffru fit-tempju jew il-festi tal-Lut. Dawk Ġesu seħħhom wettaqhom u allura llum m'għadniex obbligati li nosservawhom. Però l-qofol tal-kmandamenti huwa ovvjament il-kmandamenti morali. Alla biex jgħinna infatti ġabar il-liġi kollha tiegħu f'għaxra. U tal il-Mosè fuq żewġ twafil tal-liġi. Dak li ħnajdulhom l-10 kmandamenti jew id-dekalogu, l-10 kelmiet jiġbru il-qofol dak li huwa importantissimu mill-mijiet tal-liġijiet illi Alla għaddielna. Dak kollha rridu nagħtu każhom, però fi żmien Ġesu kienet għaddejja din id-dibattitu bejniethom, ir-rabbini kienu jargumentaw bejniethom li mu l-aktar importanti. U ma kienx hemm bil unanimu. Allura meta saqsih dal-avukat li mu il-kmandament il-kbir, Ġesu mingħajr eżitazzjoni qallu ħobb il-mulera tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Din il-Lut kienu jafu bħala xema. Isma' o Iżrael, xema Jizrael. Xema tfisser isma'. U da l-Lut kienu jirrepetuha darbtejn fil-għodu u fl-għaxija u naħseb tajjeb kieku nirrepetuha biex infakru lil nfusna x'inhi l-missjoni tagħna għalfejn qegħdin fuq l-art. Biex nħobbu l-mulej b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, bil-qawwa kollha tagħna u b'moħħna kollu. Devozzjoni totali lejn Alla. Dan huwa l-idea
ta' dan il-kmandament hija li aħna bħala bnedmin maħluqin fi xbija tiegħu għandna nkunu marbutin miegħu mhux għax imġelin imma bl-imħabba. Bl-imħabba. Irridu nħarsu lejn ħajjitna bħala reazzjoni, bħala risponsorjal għall-imħabba talla murja li jenna. Dik l-imħabba lura illi tinkludi d-dmir tal-ubbidjenza. Il-għaliex, jekk Alla la darba Alla was sofran fuqna, allura aħna s-sudditi tiegħu nobduh. Jekk Alla nsejħulu missierna, allura aħna wliedu nobduh. Hija il-reazzjoni loġika tagħna. Ħobbu b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu. Dan jfisser b'mod komprensiv. Nistgħu ngħidu idjoma din, ħobbu bil-persuna kollha tiegħek, b'kull ma int u b'kull ma għandek. Imħabba komprensiva, mhux imħabba parzjali, mhux imħabba meta inti komdu, jew meta jaqbillek, jew meta għandek aptit, jew meta bnazzi, imma mħabba bil-fakultajiet kollha tiegħek diretta lejn Alla. Din l-imħabba allura tinvolvi anke wkoll l-emozzjonijiet tagħna. L-emozzjoni kif inħossuna aħna Alla, kif meta il-ħsieb ta' x'emozzjoni ta' anqal fina, emozzjoni ta' dimenza, ta' reverenza, ta' slim, ta' xen għalih, vera? L-affezzjonijiet huma parti essenzjali. L-qalb tagħna fil-qalb il-Alla rridu nivvalutawh illi għandu valur u għandu jkun stmat aktar minn kulħadd u aktar minn kollox. Alla huwa l-inkomparabbli. U allura il-rabta tagħna hija miegħu. Rridu nixxenqu allura bħalma qal David f'ħafna mis-salmi tiegħu. Ruħi tixxenna qal Alla, bħal dik iċ-ċerva mlebbilba l-ilma fid-deżert, kollox qox qed tfittex l-ilma. Il-bżonn tagħna illi aħna nieħbew f'Alla. Alla huwa s-sigurtà tagħna. Ġesu jgħidha b'mod sabiħ u sempliċi. Li t-tixxipli allura lilna jgħidilna jekk tħobbuni se żommu l-kmandamenti tiegħi. Nista' nikklejmja jien illi għaraft l-imħabba ta' Kristu. Iva nista' ninduna għaraft ix-xewla. Min kemm qed inħobbu, min kemm qed nobdih. Jekk tħobbuni se żommu l-kmandamenti tiegħi. U ħanżommu mhux bil-geddum, mhux bil-geddum jew għal-wiri ta' ħaddieħor imma nżommhom fil-privat u fil-pubbliku, fis-sigriet u fil-wiri. Din hija s-sejħa tagħna. Ħafna Kristjani llum meta jħarsu lejn liġi ta' Alla, jħarsu lejn isa daqsxejn suspett. Però notaw David kif ħares lejha. Ara jien nitlebleb għal preċetti tiegħek. Kellu kilba għal preċetti tal-Alla. Kien ħobba l-liġi tal-Alla. Sar 119 minn kellu l-esperjenza li studjajni flimkien da pass u ġvera tul l-alfabet Ebraj kollu. L-għaxqa tal-awtur għal-liġi tal-Alla, għaliex meta ħna dik il-liġi irriduha x'tot għalina bija qegħdin nesprimu l-aqwa u l-iprem imħabba lejn Alla. U allura l-Alla rridu nersqu lejh b'xenqa u b'aptit għax hu l-imprezzabbli. Huwa t-teżor tagħna. Huwa l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem tal-eżistenza kollha tagħna. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħid. Għax din l-imħabba lejn Alla. Tgħidli x'inhi? Li nżommu l-kmandamenti tiegħu, l-istess bħalma qal Ġesu. L-imħabba lejn Alla tissarraf prattikament billi aħna nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu isimgħuha mhumiex gravużi. Mhumiex bħalli kieku għandek kantun fuq spaltek u trid iġġorru 24 sija kuljum. Mhuwiex bħalli kieku għandek mażra ma' saqajk illi titkaxkara miegħek kull fejn tmur. Il-kmandamenti tal-Alla jferħuna. Għaliex dik hija r-rieda tal-Alla għalina. Alla esprima magħna x'inhu l-aħjar għalina. Urina l-linji gwida kif għandna nimxu. Id-deċiżjoni tagħna kif għandna noħduhom fid-dawl tal-kelma imqazza tiegħu.
il-liġi talla, il-kmandamenti tiegħu mhumiex gravużi, mhumiex piżanti li jkisruna. Ġesu darba qal il-sibt magħmul għall-bniedem mhux il-bniedem għas-sibt. Għamil jekk Alla tagħna ġurnati tal-mistrieħ, dik hija l-ġid tagħna. Dik hija l-ġid tagħna, meta nagħtu każ dik hemmhekk ħankunu mbierka. Il-kmandamenti tiegħu mhumiex gravużi għaliex lil min tħobbu m'hemmx limitu x'tagħmel għalih. Mhux qed tgħid x'esagerazzjoni u irid jidħolli f'kull qasam ta' ħajti. Le, Alla irid illi aħna nkunu esklusivament tiegħu. Illa għaliex din hija r-raġuni għala ħalaqna Alla. Illi biex narfuh, inservuh u ngawduh minn issa stess. Minn issa stess. Din imħabba allura tesprimi wkoll xewqa għal preżenza t'Alla. Illi inħarġu lil nfusna biex nimxu kontinwament fil-preżenza t'Alla. Għamil meta tkun fuq il-post tax-xogħol, fid-deffa tal-bsulija u għaddej, kemm tiftakar f'Alla? Dojli, kif jista' jkun? Kemm tiftakar f'Alla? Alla kemm qiegħed jilluminalna triq, kemm qiegħed iberikna bil-preżenza tiegħu, mixtieqin għal dik il-preżenza. Għal dik ix-xirka tiegħu, dik il-komunjoni tiegħu, ħansi jkun il-ħbiberija tiegħu. Il-ħbiberija tiegħu. Alla l-Abram se jaħlu il-ħabib tiegħi. Trid tkun ħabib t'Alla u bdieħ. Alla li huwa kollox għalina. Wistin ta' Ippona, ovvjament tkellem ħafna fuq l-imħabba, isimgħuh. Għatuni nies maqbuda mill-imħabba. Jafu x'irrid infisser. Għatuni dawk li xxenqu, għatuni dawk imġewħa, għatuni dawk imbedin fid-deżert għaċċana u jissospiraw għan-nixxija tal-pajjiż etern. Imxenqin għal belt illi Alla ipprepara lina fejn hemmhekk se jimmanifesta l-glorja kollha tiegħu. Għatuni dawn it-tip ta' nies ikompli jgħid. Huma jafu x'irrid ngħid. Iżda jekk inkellem nies bierda, sempliċement ma jafux dwar xi qed nitkellem. Jekk forsi qed tgħid Pawlu qed jesaġera, speċi irid joħodli il-libertà kollha tiegħi. Le, il-libertà tagħna hija li nimxu fil-modi rjali, ġabu isejħ il-liġi t'Alla, il-liġi irjali, il-liġi tal-libertà. Il-liġi aħseb ftit. Aktar ma nitjassru li Alla, aktar nesperjenzjaw libertà ġenwinament umana. L-imħabba lejn Alla allura tinkludi lealtà personali lejn l-standard huwa ċertament standard għoli. Meta Ġesu jgħidilna kunu intom perfetti bħalma missiekom fis-smawit huwa standard għoli. Illi aħna umanament ma nilħuħx. Imma dik hija l-mira tagħna. Dik hija l-mira tagħna, il-fiduċja tagħna fih bħala missierna smewwieti u l-fedeltà tagħna f'impenn lejh ġurnata b'ġurnata. Ġurnata b'ġurnata. Meta iddoqlok l-iżveljen filgħodu jew tistembaħ b'mod naturali, għandek tgħid wow. Għandi ġurnata oħra qudiemi fejn nista' nimxi quddiem Alla tiegħi u nħobbu kif jiena imsejjaħ li nagħmel. Din l-imħabba tiġbor fija devozzjoni espressa lejn Alla. Devozzjoni li nesprimuha l-aħjar fid-dedikazzjoni tagħna f'ħajja etikament tajba. Mingħajr kompromessi. Mingħajr kompromessi. Meta qed ngħidlek naf illi kultant sikwit se jkollna ħalsu prezz. Illa xin nis se jabbużaw minnek, imma dik hija l-imħabba. L-imħabba tagħmilna vulnerabbli, l-imħabba inti trid tirriskja, trid tidħol fil-periklu biex iva tibqa' leali lejn Alla, u x'vera. Allora Ġesu silet dan il-kmand, ix-xema, bħala il-liġi dominanti
u regolattiva għal bqija tal-kmandamenti. Il-bqija tal-kmandamenti rridu ħarsu lejhom taħt il-kappa ta' dal-kmandament il-kbir. Altrimenti niżvijaw. Però tinnotaw x'għamel Ġesu? L-avukat saqsih għatini kmandament wieħed sa milli wieħed. Ġesu taħt tnejn. U ħafna drabi n-nies meta jgħidulna saqsuna mistoqsija. U jiena ħafna drabi meta jagħmlu li hekk mistoqsija li tkun triki, tifhem u jippretendu li ħanejt sentenza u nieqaf. U min inkompli miexi biex nagħti l-istampa sħiħa. Għaliex Ġesu semma it-tieni jixbħu. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Għas sempliċi raġuni illi min ġenwinament toħobb il-Alla ipso facto neċessarjament se jħobb lin-nies ta' madwaru. Daqshekk sempliċi. Daqshekk sempliċi. Tnejn huma ħolqa waħda. Ġwanni jgħid fl-ittra tiegħu jekk xi ħadd jgħid inħobb il-Alla u frattant jobgħod il-ħuħ dan hu xiex. Giddieb. U ma għodx jumoda, ma tistax inti tinqata għalik waħdik, tidħol ġo xi torre tal-avorju, tinqata ma' ħadd ieħor, ma jimpurtax ma' ħadd ieħor għax tgħid ma jiena ħobb il-Alla. Qed tifhem? Le. L-imħabba li Alla anzi nesprimuha kif inġibu ruħna ma' nies ta' madwarna li huma maħluqa xbija Alla. Maħluqa xbija Alla. Bħalma jiena nista nirrispetta il-ħabib tiegħi, tajjeb, jekk għandi ritratt tiegħu, dak ir-ritratt ukoll nirrispettah. Għaliex huwa xbija ta' dak il-ħabib tiegħi. L-istess ħaġa Alla, jekk ta' bilħaq inħobbu jiena wkoll vokat imsejjaħ biex inħobb lil proxmu tiegħi bħal innifsi. Kif inħobb li nnifsi jiena? Ħafna drabi wara taqblux miegħu hekk, b'mod esaġerat. Aħna ħobbu li nafusna. ħafna iżjed milli suppost. Ħafna jew ħanejt xi wħud huma narċissisti. Iħobbu li nfushom u daqshekk. Id-dinja tagħhom hija tant żgħira huma nfushom kollox jirrivolvi dwarhom sakemm kollox ġej żombor għalihom nfushom all-right, imma meta jibdew jixxelfu aħna ħobbu li nfusna wisq. U ma nix għalfejn noqogħdu nagħmlu lit-tfal tagħna biex iħobbu lilhom nfushom. Għaliex għax min-natura tagħna aħna bħala midinbin iffissati fuqna nfusna. Lutero darba iddeskrivina aħna bnedmin homo insane curvatus, il-bniedem milwi fih innifsu. Bħal dak il-ħanżillart, tafu dak il-ħanżillart tikxfu minn taħt il-blata, fil-li kum miftuħ mbagħad jitkabbew li jsirlek ballun. Aħnek. Nejxu jekk mingħajr l-iskrittura jiena kieku nispiċċa ngħix ballun għalija nnifsi. Anfut għalija nnifsi. U wara minn misni għax tniggħes. Il-Bibja tikkundanna din il-fissazzjoni fuq nafusna. Hija imħabba esaġerata u teżortana illi iva. Jekk titħobb lek innifsek dik l-istess imħabba, dik l-istess esaġerazzjoni ta' mħabba, urija wkoll ma' ħadd ieħor. Urija wkoll ma' ħadd ieħor. Pawlu fil-Filippin jgħid illi ħalli kull wieħed minnkom ma ħares biss lejn l-interessi personali tiegħu, imma lejn l-interessi ta' ħadd ieħor ukoll. Ġesu hawnhekk qed jgħidilna, qed ifakkarna anzi, li jmissna nħobbu bla egoizmu u nħobbu kif jixraq. Fl-aħħar mill-aħħar ħadd minna ma jobodlu nnifsu vera, ħadd. Pawlu nnifsu jgħid fil-Efesin 5. Ebda bniedem qatt ma bad li nnifsu, qatt ma bad il-ġismu, imma jmantnieħu jħossibu vera. Amin, naħaslu kuljum mal-ċkant aħqieħa morru għand l-ispiżjar, qed tifhem. Dak il-platt minestra jew dik il-kuxlorin flaxija tinżil nasel, vera? Mek nħossuna għajjenin u sfjatati nitlu nortu, għaliex? Għax irridu l-aħjar għalina nfusna. Dik it-trattament, dak l-atteġġament li għana nfusna, irridu nirriflettuhu ukoll lejn ħaddieħor. Għal darb'oħra l-għawa, il-liġi Alla turina kemm ta' bilħaq aħna infallu, vera? Però l-lena u t-tamatana hija fis-salib tal-Kalvarju.
li hemmhekk Ġesu batta totalment għal dnubietna u għan-nuqqasijiet kollha tagħna. Tajjeb, għamilna membri sudditti fis-saltna tiegħu u issa qed iħarriġna iva, qiegħed jittrenjana f'din il-mogħdija tal-imħabba. Ħobb lill-proxmu tiegħek, ħobb lill-proxmu tiegħek. Dak iż-żmien fi żmien Ġesu. Ma kienx bin minnu l-proxmu tiegħek, min kien jgħid illi n-nies tar-raħal tiegħi biss. Qed tifhem. Min kien jgħid il-Lut imma mhux is-Samaritani, min kien jgħid il-Lut imma żgur mhux il-pagani, il-ġentili. Qed tifhem. Ġesu darba għalilna ċaru tont minnu il-proxmu tagħna. Dawk in-nies illi ninsertaw nitlu f'kuntatt magħhom. Huma min huma. Huma min huma. Sekk huma Mawmettani, jew Suwed, jew foqra, jew huma min huma in-nies illi inti f'kuntatt magħhom dak huwa l-proxmu tiegħek. Jiena inutli ngħid kemm inħobbu mit-Tajlandiżi, qatt ma niltaqa' magħhom. Vera? Jew il-Brażiljani għandi għax għalihom. Vera nħobbhom. Il-Brażiljani, qed tifhem. In-nies li nagħmilha magħhom. Il-membri tal-familja tiegħi, intom, il-sħabi fuq il-post tax-xogħol. Meta nidħol f'ħanut biex nixtri, dak huwa l-proxmu tiegħi. In-nies illi qiegħed ningaġġa magħhom, illi qed inħokk spalti magħhom kuljum mill-ġurnata l-oħra. Tajli ma dawk antipatiċi, dawk iridek tħobb Alla. Dawk iridek tħobb. Insa t-Tajlandiżi, insa l-Amerikani, Alla iridek tħobb lill-proxmu tiegħek, dak li huwa ma' ġembek. Dak li huwa ma' ġembek. Pawlu jgħidilna fil-Galatin 6 vers 10 hekk mela dment li għandna l-opportunità u l-opportunità qed hemmhekk. Sempliċement iridu niftħu għajnejna biss. Dment li għandna l-opportunità ħanamlu l-ġid ma' kulħadd u speċjalment ma' dawk tad-dar tal-fidi. Vera għandna obbligu ikbar ma' xulxin għax aħna membri fil-familja tal-Alla u x'vera. U Ġesu qal li b'dan il-bnedmin kun jafu li intom dixxibli tiegħi jekk għandhom ħabba lejn xulxin. Training ground tajjeb ħafna, eċċellenti. Kif nitgħallmu nħobbu bilna nħobbu li xulxin. Imma tifhmuha kemm għandna opinjonijiet differenti u nżommu ma' partiti politiċi differenti u inti żomm mal-Manchester li jħożhom mal-Juventus. Taħlita ta' opinjonijiet differenti. U għal qed ħobbu l-xulxin. Ilqgħu l-xulxin bħala ma jiena lqajt lilkom vera. L-imħabba l-aħwa hija l-bieb li minnu ir-ruħ umana tgħaddi mill-egoiżmu għas-servizz. Mis-solitudni għas-sħubija mal-bnedmin kollha. L-indifferenza tagħalqek fik innifsek u tiċkien, tibda tinxtorob. L-imħabba bija ssir kbir quddiem Alla. Issir kbir quddiem Alla. Imqar li dewwa tagħna, imqar dawk in-nies li għamlulna bsatin fir-roti, ħamġulna simna intortament. Dawk in-nies ukoll itlob għalihom, għamlilhom il-ġid, urihom illi bħalma Alla ħabbni meta kont għadni għadu tiegħu, jien ukoll imsejja biex nħobb il-ledewwa meta għadhom ledewwa tiegħi. Irridu nirriflettu f'kelma waħda il-karattru tal-Alla. Dmirna huwa miġbur allura b'mod komprensiv dawn iż-żewġ kmandamenti. Kmandamenti kif għattilkom inseparabbli minn xulxin. Maqudin flimkien, imorru flimkien il għaliex kif għattilkom il-bniedem in-nies ta' madwarna huma maħluqin xbija Alla. Impossibbli nħobbu lil dak li ħalaqna jekk ma nħobbux lil kreaturi tiegħu, nies bħalna. Tafu intom l-aħwa li l-imħabba twettaq il-liġi. Bibja tirrepetija kemm il-darba din. L-imħabba hija ħanidu hekk il-milja tal-liġi. L-imħabba tlewwen il-liġi kif għandha ħares lejha bħala handbook tal-imħabba. Kif jien nitgħallem nħobb. Ma nistax ngħid ir-regola waħda tiegħi hija li nħobb u tinsax tajt il-Bibja. Għaliex għax inta tħobb skont il-preġudizzi tiegħek, il-kapriċċi tiegħek, m'għandekx gwida. Alla tagħna gwida mimlija kif għandna nesprimu għad il-imħabba lejh u lejn nies ta' madwarna. Billi l-liġi tal-Alla
nżommuha naħbuha fi qlubna sabiex ma nidimbux kontra tiegħu. Thomas à Kempis kien awtur fis-seklu 15. ħallina diversi kodba, wieħed minnhom l-eżed famuż l-Imitazzjoni ta' Kristu, ktieb devozzjonali tajjeb ħafna. Meta tkellem dwar l-imħabba għalhekk ara. Xejn mu oħla mill-imħabba, xejn isħaħ, xejn ola, xejn usa, xejn aktar pjaċevoli, xejn aktar mimli jew aħjar fis-sema u fl-art. Toġobni xejn aktar pjaċevoli. L-imħabba tagħmlek ferħan. Tinnotaw kif meta Pawlu jsemmi l-frott tal-Ispirtu jagħtina lista ta' 9 virtujiet. L-imħabba warajha tmiss magħha, l-imħabba l-ferħ, is-sliem. Ma l-imħabba tħobb magħha tewmija magħha il-ferħ. Min iħobb huwa ferħan. Min joħroġ mill-qoxra tiegħu nnifsu biex iservi, biex ikun tapita l-ħaddieħor, biex jaqdi l-ħaddieħor minna senza interessi personali tiegħu nnifsu. Dan huwa l-bniedem kbir. Għakemm biss ikompli jgħid hekk l-imħabba hija ħafifa. Nissuspettaw hekk qiegħed jiftakar x'qal Pawlu fl-ewwel Korintin 13. L-imħabba hija ħafifa, sinċira, twajba, ferrieħa, u żgur, ġeneruża, qawwija, paċenzjuża, fidila, prudenti, tissapporti fit-tul, kuraġġjuża, qatt ma tfittex l-interessi tagħha, għax kull fejn wieħed iressaq in-nar lejn xawwatu, ġifieri qed jaġixxi ta' egoist, hemm jonqos mill-imħabba. L-imħabba ma tħoss ebda toqol, ma taħseb f'ebda gwaj, tipprova dak li hu lil minn saħħitha stess. Ma toqgħodx imma sawek ta' nista' passi ieħor daqshekk, le. Pawlu jgħid l-imħabba temmen kollox, tittama kollox, tissapporti kollox. Tiftinna orizzonti li qatt ma ħlomna li huma possibbli għalina l-bnedmin. L-imħabba l-bnedmin però trid tkun subordinata lejn għall-imħabba li Alla. Ftit ġranet ilu kont nitkellem ma' persuna fostkom u saqsit mistoqsija li jekk xi ħadd jiġi fuqek. Ma nafx kienx il-mistoqsija preċiża, ma jekk xi ħadd jiġi fuqek u jgħidlek fejn hu Giuseppi, ħammur noqtlu. U tara bis-sikkina f'idu, qed tifhem. U taf li Giuseppi daħal fl-isqaq jistaħba. Ħatajdlu fejn hu Giuseppi. Kien dik id-diskussjoni x'għandi nagħmel għax ma rridx inkun kaġun li jsiru omiċidju. U fl-istess ma rridx nikteb. Qed tifhem. Ara, hemm gwida l-ewwel ħaġa. Alla tagħna 10 komandamenti fuq żewġ twavil tal-liġi. L-ewwel tavla tal-liġi hija ola mit-tieni waħda. F'liema sens? Kollha ma importanti, kollu malina. Imma pereżempju meta il-martri fi żmien it-tieni, it-tielet, ir-raba' seklu u l-bqija. Tajjeb, kienu dawn l-insara bħalna kienu jisfurzawhom biex jaħarqu l-inċens quddiem l-istatwa ta' Ċesri. Tajjeb, x'kienu jagħmlu? Jew tkun beżżieħu taħrab, jew tiċħat il-Kristu, jew tajt le. Jiena lil Ġesu la darba qalli ma jkollokx Alla toħra ħliefi, il-Ġesu ma niċċidux. Għallu kienu jmutu. Issa kienu jafu li la darba jagħmlu hekk, kienu qed iġġielu l-ħaddieħor li joqtolhom. Li mhux sew. Imma id-devozzjoni tagħhom lejn Alla hija ola u hekk għandha tkun tagħna. Ola mill-relazzjoni tagħna mal-bnedmin. Għalhekk Ġesu jgħid li min ma joboġġ, għajdu li tal-missieru, l-ommu, l-ħutu, il-martu, mhuwiex denju li jkun disċiplu tiegħi għaliex. Għax id-devozzjoni tagħna lejn Kristu hija ola mir-rabtiet umani tagħna ma' xulxin. Kien naħseb dina nifhmuha. Lawa, kull ġurnata qegħdin nimxu pass l-eternità vera, ma nkun makabru, imma dinja realtà għalija tferraħni. Għaliex din għat-tama tagħna. Il-salvazzjoni tagħna hija eqreb minn dwar minna l-ewwel darba. U allura noħduha bħala dan huwa l-kors. Dan huwa l-kors li Alla qed jagħtina. Bi preparazzjoni għal meta nitlu f'dik id-dinja ġdida li Alla se joħloq għal maħbubin tiegħu.
Jonathan Edwards per eżempju teologu tas-seklu 18 Amerikan. Tkellem ħafna fuq l-imħabba. Ovvjament. Jgħid hekk ara. Fit-tmiem id-dinja meta l-Knisja ta' Kristu finalment għad tkun miġbura u l-aktar kompluta u l-istat etern tagħha u d-doni komuni kollha bħalma huma l-konvinzjonijiet u l-illuminazzjonijiet, id-doni marakolużi kollha jiġu eternament fit-tmiemhom, ħafna fajt bħalissa għaddej minnhom jiġu fit-tmiemhom, imbagħad l-imħabba divina ma tfallix. U vera, Pawlu qal issa l-fid it-tama u l-imħabba da tlieta jibqgħu. Ma l-ikbar fosthom l-imħabba ma tfallix. Iżda tinġieb għal perfezzjoni l-iżjed glorjuża tagħha f'kull membru individwali tal-Knisja miftija hemm fuq. Imbagħad f'kull qalb dik l-imħabba li bħalissa tidher xrara u forsi tħossok imma għaddi bil-kemm dejt iva, bħalissa hija xrara. Imma hija reali. Alla jrid dik il-xrara minn issa tibda tikber biex issir ħuġġieġa fina. Bħalissa hija xrara ma tkun imkebsa fi fjamma tħeġġeġ u tilma. U kull ruħ mifdija tkun mixgħola b'imħabba divina u għaddisa u tibqa u tikber f'dil perfezzjoni u barka għall-eternità kollha. Xi prospett għandna qudiemna, hemm qatt tirriflettu, qatt timmeditaw fuq Alla illi qatt jagħmel kollox ġdid. Se joħloq smew ġodda wara ġdida. U ħankunu werrieta ma' Kristu f'din l-ordni ġdida tal-ħolqien. Ordni fejn imbagħad ma jkunx hemm żed fixkil u skandli u dnub u moralità u idolatrija le. Imbagħad dakinhar il-nies kollha jarfu ħil-Alla. Id-dinja kollha tkun miksija bit-tarif tal-Alla bħalma l-ilmijiet jagħtu l-ibra. Mexjin lejn din il-perfezzjoni. Jekk tajdi, ma kif se jirnexxieli nħobb? X'in niġi biex inħobb noħroġ minn nifsi u nservi ħadd ieħor, insiba tant diffiċli. Kif ħadħobb? Bil-grazzja. Bil-grazzja mogħtija. Biha tkellimna dwar il-grazzja santifikanti. Il-grazzja li tqaddisna. Il-grazzja li aktar ma jmur tagħmilna nixbħu lil Ġesu Kristu. Qegħdin nitolbu li dil-grazzja l-Alla. Jeħtieġ li iva nkunu il-ħaħ, nkunu entużjasti biex naraw il-Alla jopera fina dak li huwa tajjeb u li noġu f'għajnejh. Irridu nissupplikawh għal din l-enerġija u dedikazzjoni li forsi bħalissa ma tantx għandna. Biex tħobb irid tkun enerġetiku. Irid ikollok saħħa u dik is-saħħa mhix umana. Pawli jgħid illi intom malmin minn Alla kif tħobbu l-xulxin. Jien ma nistax nagħallimkom b'mod effettiv kif tħobbu l-xulxin. Alla l-Ispiritu Santu jikkonvinċina u jgħallimna u jħarriġna f'din il-modija sopranaturali. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħid maħbubin, ħanħobbu l-xulxin għax l-imħabba hija minn Alla. Enta rawa, l-imħabba hija minn Alla. Alla fin-natura tiegħu iħobb, ibirek, itejjeb, jaqsam li hu nnifsu ma' ħadd ieħor biex jagħmilna ferħanin. L-imħabba hija minn Alla u kull min iħobb u għamwilet minnu u għamwilet minn Alla u jaf il-Alla. Għaliex għandi nħobb, għaliex jekk xejn inkun qiegħed inserraħ qalbi illi iva jiena imwilet mill-ġdid. Jien minn Alla, jien wil tiegħu. Min ma jħobbx ma jafx il-Alla jgħidilna. Min ma jħobbx, il-Alla ma jafux, jista' mhux jikteb teżjiet tat-teoloġija, il-Alla ma jafux. Ma jafux. Ma jafux fl-esperjenza tiegħu. Għax Alla huwa mħabba. B'dan l-imħabba tal-Alla kienet manifestata jew murija. Kienet esibita fostna. Li Alla bagħat lill-uniku iben tiegħu fid-dinja sabiex ngħixu permezz tiegħu. Alla kif ħabna billi tagħna l-aħjar u l-iprem li għandu lill-ibnu stess. Biex bih ikollna l-ħajja. F'din l-imħabba mhux illi aħna ħabbejna l-Alla imma l hu ħabna. U bat, ġifieri l-imħabba tibda minn Alla u aħna nirrispondu għalija. Kemm sabiħa din. Alla namra ma' ruħna, rebaħna l-ħin nifsu u issa li nibdew nirrealizzaw, wow, kont fil-ħmieġ,
kont fil-ħtija, kont fil-kundanna. U Alla inkurunani bit-tjieba tiegħu. Alla x'ħan nagħmel issa? Ħanħobbu lura. F'din l-imħabba mhux għax ħabbejna l-Alla, l-imħabba m'oriġinax fina nfusna. Alla ħabna u bat libnu bħala l-propizjazzjoni għal dnubietna, għal darbohra. Ġonni kull darba jagħtina raġuni. Għal fejn għandu ħobb għax Alla bat libnu bħala l-propizjazzjoni. Ġesu offra lil nifsu sakrifiċċju illi bih l-adab u l-korla ta' Alla lejja, illi ġustament kellu lejja x'kont midneb, dik ir-rabja Kristu għarraba. U minn floka issa Alla jħares lejha bit-bissima. Mil-uħ fi bnu l-maħbub. Dik hija l-propizzazzjoni. Għalfejn għandu ħobb il għaliex minn għadu tiegħu Alla minni wilt adottiv tiegħu. Maħbubin jekk Alla hekk ħabna, aħna wkoll misnaħobbu xulxin. Raġunar tajjeb, raġunar ma stawx naħarbuh. Ta' inti qed tajt qed tixed li Alla ħabbek, mela ħobb lil ħaddieħor ukoll. Imħabbitna lejn Alla trid tkun dominanti u sinċira. Dominanti u sinċira, ispirata minn imħabbtu lejna. Għalfejn għandu ħobb għax ispirat, imbuttat. Hekk kif jiena Pawli jgħid illi aħna nipperswadu lin-nies għax nemnu li wieħed miet għal kulħadd mela kulħadd miet. Biex dawk li jgħixu bih ma jgħixux iżjed għalihom infushom. Imma għal dak li għalihom mietu reġaqam. Din hija fl-essenzjal tagħha il-ħajja Kristjana. Il-ħajja Kristjana hija rispons għall-imħabba ta' Alla lejna. Alla huwa l-filantropu l-kbir, il-filantropu l-kbir. Ġin nisimgħu dwar xi jagħti xi miljun euro għal xi kawża ta' missjoni, qed tifhem? Alla huwa l-filantropu l-kbir. Il-Bibja issa jaħlu. Alla huwa l-benefattur il-kbir. Il-benefattur il-kbir. U li ma franka jiex l-istess ibnu ma taħ għalina l-koll. Kif ma jatinix bxejn miegħu il-ħajx kollha. Alla mu ħajżhom riserva għalih nifsu ta' xejn. Alla diġà tagħna lil mill-immaġinazzjoni. Tagħna lill-ibnu liben għalana lotja tal-Ispiritu Santu xirridu iżjed. Però nħoġġu sorprendenti meta nkun nafu li jifa. Mar-ritorn ta' Kristu fl-aħħar jum, Alla se jtina iżjed għax ħajdaħħalna fil-wirt etern tiegħu. Jekk għaraft u l-qajt dil-imħabba divina, spontanjament ma nbemx għalfejn Alla jqgħod isawwatna jew iġelna, ma spontanjament u brida ferma u bil-ferħ u bil-gratitudni ħanobdieħ. Ħanuri illi jiena nħobbu. Ħanirreaġixxi għall-imħabba tiegħu. Mhux diffiċli tintebaħ jew tinduna intix verament wieħed li jemmint l-Evanġelju. Mhux diffiċli. Jekk ta' bilħaq emmint l-Evanġelju, il-Bibja twedek illi Alla jibgħat l-Ispirtu Santu fil-qalb tiegħek. U għajdu li intom issa. Fejn hemm l-Ispirtu Santu x'jiġri? X'jiġri? Ma jiġri xejn? Jew jibda jipproduċi l-frott tiegħu l-Ispiritu Santu. B'attività lejn il-qdusija, lejn libertà, lejn lejxin ġust, lejn l-ubbidjenza grata. Il-mixja tagħna turi aħniex verament dix-xibli ta' Ġesu. Darba li n-nies qalilhom għalfejn sejħu li sit u ma tagħmlux hekk ngħidilkom. Imma irrid nagħmel ir-rida tiegħu, irrid infalli nitolbu maħfra immedjatament. Nidħol lura fil-ħbiberja miegħu. Ma rridx nimmissja dik laqsa sekonda waħda. Infalli. Imma rridu nkunu ċerti u assigurati li mexxin f'direzzjoni tajba, direzzjoni tal-imħabba. L-Evanġelju huwa fil-wisa l-akbar storja ta' mħabba. L-akbar kemm inkitbu romanzi u novelli u opri u operetti u poeziji fuq l-imħabba vera. Mi widnejn ebdew ħorġu
Dejjem naqraw fuq stejjer ta' mħabba u hekk. Il-Vanġelu huwa l-ikbar swa ta' mħabba. Dawk il-romanzi li nkitbu ħafna minnhom huma finzjoni, inventati. Jew forsi ispirati minn xi avvenimenti li ġraw, imma bażikament huma fiction, inventati. Jew nipjaċi naqrawhom, ma tifhem. Però il-Vanġelu huwa l-ikbar swa ta' mħabba u hija storja vera. Hija storja vera! Storja li ġrat. Li bent Alla li niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. U milja li nnifsu biex jollina miegħu fl-ola smawiet. Xi mħabba dik, vera? Xi mħabba fik dik. Dabqa rajt ktieb jew rajt film insejt issa. Inkheart, smajtu bih Inkheart. Fejn dana jkun hemm tifla taqra dan il-romanz u l-karattri tar-romanz jibdew joħorġu. Jibdew joħorġu u sibhom fit-triq tiltamħom fil-ħwienet u hekk. Taħwita sħiħa ġifieri. Mela, flok, issa di bil-kontra. L-Evanġelu huwa l-ikbar storja qatt inkitbet. Aqra Mattew, Mark, Luqa, Ġwanni, dik hija l-ikbar storja. By far. Idħol fiha dik l-istorja. Odos fiha. Għalfejn titnikker. Għalfejn qiegħed taħsibha. Odos fiha, dik hija ħajtek. Dik hija ħajtek. Intefa fija. Tkun tifforma parti minn nies imħadna minn Ġesu Kristu. Nies li fuqhom għandhom il-bewsa tal-Alla. Nies li rċevew iċ-ċurkett minn għandu. Nies li libbishom bil-mantell tal-aċċettazzjoni tiegħu. Nies li għalina appena konvertejna, appena dorna lejh mill-ħmieġ u d-nubiet tagħna. Kien hemm ferħ fis-sema, għal kull wieħed waħda minna. Ferħ fis-sema, fost l-anġli talla. Ġesu l-ħabbej ta' ruħna. Għadek rajt ktieb ta' Sam Storms, illi t-teżi tiegħu matul il-ktieb jgħid illi jekk trid tgħix ħajja ta' mħabba u qdusija, fall in love with Jesus. Għanajta bl-Ingliż bil-Malti kif ta' battejda. Sir ħobb il-Ġesu kompletament. Ġesu il-ħabbej ta' ruħna. Ġesu li qal kull mi jiġi għandi jien żgurament ma nkaċċiex il-barra. Qed ngħidha jekk forsi xi ħadd minna għadu mhux ċert u biex ġewwa jew barra. Mur għand Ġesu. Mur kif int, biċ-ċraret, bil-ħmieġ, bil-korruzzjoni tiegħek, Ġesu jilqa' midinbin. U minn midinbin għamilna għad-tisin tiegħu. L-ola u l-iprenturija ta' mħabba lejna bnedmin. Ejx l-Evanġelju. Ejx l-Evanġelju. Qabad ta' sigret illi l-Apostlu Pawlu jgħid fi ftit kliem jispjega il-ħajja kollha tiegħu. Kif jgħidha? Kristu ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Kristu ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. U jien la darba u ta' ħajtu għalija issa nafx għandi nagħmel. U intom ukoll.